Nselmilkom, eżis, il-Sister Teresa, u nixtieq ngħidilkom il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Nroddu s-salib, nsejħu it-Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier tal-Liben tal-Ispirtu Santu. Amen. Ekku jien nixtieq f'dan iż-żmien qaddis li qegħdin fih qed noqorbu mhux vera biex dan Alla il-qaddis li batilna lill-libnu u dan libnu b'aċċettazzjoni kbira waħda dik it-tbatija li qegħdin bħalissa inħallu l-moħħ tagħna jaħseb dak kollu li jagħmlilna Ġesu. Għaddu kurċifis f'idejkom jekk għandkom x'imkien imdendel, ħarsu lejh u sa ngħidulu din it-talba flimkien. Induru hekk inħarsu lejh fis dan il-kurċifis. U ngħidulu Mulej, inti huwa għotja sħiħa għalija. Tassew tħobbni b'mod li jixraq lilek, b'mod assolut, bla ebda riserva ħabbejtni. F'kull mument ta' ħajtek tajtna lilek innifsek, tajtna ħinek, saħtek sal-fama tiegħek, tajtna lilek innifsek kollok kemm int ġisem u dem għadu jeżisti meta nirċievu l-Ewkaristija. Mulej li tħoss li tħobb ħajju veru, mimli ħajja tagħti l-ħajja. Iva inti tassew il-mulej għażistana li tqatta u tikol minnek, ħelu ma' kulħadd. Rajnik tagħmel dan tul 3 snin ta' ħajja pubblika li għamilt fostna, kont mulej disponibbli, ġenerus. Sal-bluwa tas-salib mulej kun ġenerus, sal-aħħar qatra ta' demmek, sal-maħfra ta' min erdek. Affrinna, ċaħna konna prezenti, ma dawk li salbuħ Ġesu, aħna konna f'moħħu u kien jaf li ħajkun hemm momenti li aħna ma namlux dak li jridna hu. U lej sal-aħħar qatra ta' demmek inti ħabbejtna, sal-maħfra ta' min erdek ħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Tiskużana. Mulej, għallimni nkun għarfa, nintela bl-ispirtu, idrodlok ħajr dejjem. Veru jixraq li nannilek salmi, innijiet u għana spirituali. Sewwa xira wkoll tassew mulej li inroddulek ħajr l-aktar għal din lozja sħiħa tiegħek innifsek, ġenerożità eżis ta' infinità. Enni ngħix bik mulej, ħanikber fik, ħanimbidel f'qalb ġeneruża, qalb rikonoxxenti, qalb ħelwa u umli. Iva fik u bik mulej tola fina il-kwalità ta' ħajja li tixtieq minna. U allura ngħidulu, enna mulej nilbsu lilek, nikkupjaw emilek, emejjel ta' mħabba ħlewwa, mansuetudni, sottomissjoni, rassenjazzjoni, paċi, feħ, tranquillità, modrija biex ħajjitna tagħmel qabża ta' kwalità fil-ħajja spirituali. Biex hekk għażiż mulej meta jasal il-mument li inti ssejħilna għandek issibna lesti u preparati biex nidħlu ingawdu miegħek għal dejjem fil-post qaddis li inti ilek żmien li ħejjejtilna. Ikun inġabru eżis fiskiet
dawn il-mumenti li għaddejjin minnhom. Nkomplu nirringrazzjaw lil Mulej u lill-Omna Marija għax kienet ilu li aċċettatu qalet dik liva u ġobitinna l-feddej u dan il-feddej għamel dejjem ir-rida ta' missieru u qed jistenna li aħna nagħmlu l-istess. Nixtieq nsellimlek il-paċi tal-Mulej tkun dejjem miegħek u mal-familja tiegħek.